Il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà xedt li kull meta l-uffiċjali tiegħu talbu lill-Maġistrat għall-aċċess tad-dokumenti, il-Maġistrat inkwirenti Gabriella Vella għaltilhom li ma kellix tali informazzjoni. Il-Kummissarju kien qed jixhed f'kawża kostituzzjonali li fetaħ l-eks Prim Ministru Joseph Muscat u li fiha qed isostni li nkissru id-drittijiet tiegħu meta l-Maġistrat Gabriella Vella mexxiet l-inkjesta fil-konfront tiegħu. Il-Kummissarju sostna li mingħajr l-analiżi u r-rapporti tal-esperti, il-Pulizija ma setet tagħmel xejn għax il-Pulizija qatt ma rat id-dokumenti tal-proċess verbal. Gafà ddikjara li l-Maġistrat Vella saħqet mal-Pulizija biex jimxu mad-direzzjonijiet tagħha. Sostna li l-uffiċjali li xedu fil-kawża kriminali kienu kawti sabiex ma jintervjenux fil-ħidma tal-inkjesta maġisterjali, filwaqt li żied li dejjem intalbu mandati mingħand il-Maġistrat Vella kull meta kien jeħtieġ li jiġu elevati xi dokumenti. Fuq il-pedana tax-xhieda l-Kummissarju xedt ukoll dwar leaks li kkonċernaw l-inkjesta maġisterjali u konferma li l-avukat Jason Azzopardi kien jaf minn qabel li ser issir tfittxija fir-residenza tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat. Għalli l-avukat Azzopardi li jirrappreżenta wkoll l-Aqda Repubblika kien għamel kuntatt ma' espert maħtur mill-qorti fil-jiem ta' qabel it-tfittxija. Din id-dikjarazzjoni kienet ikkonfermata wkoll bil-ġurament mis-Supretendent James Grech li xedt li l-espert tal-qorti Kit Kutajjar kien ibbumbardjat permezz ta' telefonati minn Azzopardi, ġurnata qabel mal-Pulizija ppjanat li tagħmel tfittxija fid-dar ta' Muscat f'Jannar tal-2022. Is-Supretendent Grech kompla jgħid li l-Maġistrat irrabjat ħafna dwar ħruġ ta' informazzjoni. Dan wassal ukoll għal-laqgħa dakinhar stess li fiha kienu preżenti il-Maġistrat Gabriella Vella, il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà, l-Ispettur Anthony Sherry, l-espert tal-qorti Kit Kutajjar u Grech innifsu. Minkejja dan Grech qal li l-Pulizija ma wettqu l-ebda investigazzjoni dwar il-ħruġ tal-informazzjoni. Fit-tmiem ix-xhieda tiegħu il-Kummissarju tal-Pulizija Gafà fakkar li din kienet l-unika lik mill-inkjesta. Qal li wara li l-Maġistrat ġiet infurmata li ħarġet l-informazzjoni dwar it-tfittxija fir-residenza tad-Dr. Muscat, it-tfittxija saret jumejn wara. Fix-xhieda tiegħu is-Supretendent Grech qal li preżenti waqt it-tfittxija li bdiet fis-7 ta' filgħodu kien hemm bosta esperti barranin maħtura mill-qorti akkumpanjati mill-Pulizija. Grech spjega li Dr. Muscat ħadhom fil-Kamra tas-Sodda u ħareġ dokument mill-kxaxen. Kompla jgħid li t-tfittxijiet komplew fl-uffiċċju ta' Dr. Muscat f'Samezon. Intant il-każ ser ikompli jinstema' fl-24 ta' Settembru fejn dakinhar mistenni jixhed l-avukat Jason Azzopardi.